Aħkem ġew sbieħ dawk il meatballs balls ġew proset U għamilt s il-sos tal-jogurt. Iva, il-Greek yogurt. Minna għin xaħam. Kul ma zetmi, ma l-jogurt bittit meħ tal-lumi, tom, dil, tista ta' għamil l-tri, tista ta' għamil l-mint u kol, l-ħaba għamil da' xħej torsin. Mba tista ta' għodom. Għamil għam ġat salta, tista ta' għamil salta pal-guacamoli u kol, għamil għab l-avokado. insomma, tista Għan l telespettaturi ta' nazewċ riċetti vera sempliċi għax nitkellem ħafna ma' zewi, per eżempju, jina minn fejn bdiet din l-imħabba kolla, umbat spicċat saret professjonista fil-qasam tas-saxħa, ija nutriċinist reġistrata. Iva it-tfal li nutritionist u wana bi chef jajidu li għan għan da kollu niprova ħafna Imma nħab nġib li juma komuni ħafna pal burgers pizza u U niprova na datum biċi ti ektar Allura t-tfal li wana bi chef Sada ni tanta, unik etna raw il-pulpeti tatti ġiċ kinoa u spinaċi Dawku ma l-ingredienti ħaltet kollox li mkien Ekkum Ekkum, bat għamiltan fuq id-dish bil-kartoforno taħt Sprejjaj daqxej namlu jena, mux dak li t-iċċi, daqxej sprej biz z-zebbuġa u il-ma, samma jkun kwajta z-zebbuġa u t ilma kwajti il-ma. Sprejjajtu, għalli mux għed t-tfaħafna kal-irraħat na xaħam, għamiltan fuq id-dħiċ, un-batter ġajt sprejjajt fuq għomu kol, għalli jġura għittara kif ġew daqxej kanella, il kulur ta' d-depe, ekku għet jaraw